Bif-tejjim mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia, id-deputat Ryan Kallus irriżenja minn membru tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet. Dan minħabba ntħil sfaċċat u bla preċedent minħa tal-Gvern fil-ħidma tal-Bordu tal-istess Awtorità u wara li l-Gvern ħa deċiżjonijiet importanti minn idejn il-Bord u poġġihom f'idejn iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo. Piscopo, ex-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, huwa persuna viċin ħafna tal-Prim Ministru Joseph Muscat u Takiċ Kembri. Il-Partit Nazzjonalista f'istqarrija qal li f'dawn iċ-ċirkostanzi ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni biqbil mal-kap tal-Partit Nazzjonalista ħass li ma setax ikun kompliċi f'manuvri intiżi biss biex igawdu erba magħżula b'detriment għall-bqija tal-poplu. Din ir-riżenja segwi dik ta' deputat nazzjonalista Marta Sportelli minn rappreżentant tal-Oppożizzjoni fl-Awtorità tal-Ippjanar nhar il-ħadd li għadda. Marta Sportelli riżenjat biqbil mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia biex ma tkunx kompliċi f'manuvri biex igawdu l-ftit u mhux lesta li tifforma parti minn entità li ma turix rispett lejn il-poplu. Il-Partit Nazzjonalista temm l-istqarrija billi fakkar li Malta hi tal-poplu tagħha u mhux ta' Joseph Muscat u Keach Cambry.